Tnieda l-programm ta' attivitajiet tal-festa tradizzjonali ta' San Girgor għal din is-sena li se terġa' ssir fuq jumejn. Kollox se jibda fit-22 ta' April mis-6 ta' filgħaxija bi spettaklu mill-Iżbandieratori di Fajenza fi Pjazza San Girgor fost attivitajiet oħrajn. L-għada l-ġurnata tibda b'mixja mill-imdina sa' Żejtun waqt li fiż-Żejtun stess, biswit il-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina, isir spettaklu ieħor mill-Iżbandieratori di Fajenza ħdejn il-Knisja ta' San Girgor. Se jiġu armati wkoll bosta bankarelli bl-esebiti relatati ma' wirt intanġibli bħal platti tal-melħ, l-azziela u anke l-bizzilla. Se jkun hemm ukoll turs apposta tfal mill-gwidja professjonali Jeremy Grek. Għall-ewwel darba se ssir ukoll infjorata fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Girgor fejn il-pubbliku nnifsu jista' jipparteċipa flimkien ma' attivitajiet fil-ġonna tal-madwar fosthom fi ġnien il-Kmantu fi ġnien l-Għannejja fejn il-pubbliku jista' jmira l-falkunerija. Mingħajr dubju ma jistax jonqos f'din il-festa wieħed jisma' l-għana Malti b'attivitajiet qrib il-Pjazza ta' San Girgor. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura u Imponniċa għal kif għal darbohra l-Gvern qed juri l-impenti jew lejn it-tiskih tal-identità kulturali tagħna u anke b'ħidma flimkien mal-kunsilli rispettivi. Il-tradizzjonijiet Maltin irridu nibżgħu għalihom, imma rridu nibżgħu għalihom b'mod li jagħmlu sens fid-dinja tal-lum. Jiġifieri mhux sempliċement nimmarkaw tradizzjoni, issa qed nagħmlu eżami tal-iskola, issa qed nistudjaw għall-eżami, imma tkun xi ħaġa ħajja, tkun xi ħaġa li l-poplu iħossa, jifhimha, jgħixha u jesperjenza. U naħseb li l-ħidma li tissir biex tradizzjonijiet bħal festa ta' San Girgor timxi l qudiem huwa eżempju ċar huwa mudell ta' kif għandhom isiru l-affarijiet. One News ħaw koll il-komment tas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali li magħhom jiġu organizzati attivitajiet simili. Il-festa ta' San Girgor tul is-snin rajnija ssir tradizzjoni popolari mhux biss maż-Żejtun Marsa Xlokk u l-postijiet tal-madwar imma mal-Maltin u l-Awċin kollha. U semna il-kunsilli lokali f'dawn il-festi kulturali se jibqa' isostni lil kunsilli lokali sabiex jibqgħu jorganizzaw attivitajiet kulturali li jkomplu jalmuna dwar is-sabiħ u t-tajjeb li l-lokalitajiet tagħna jħadnu. Preżenti għat-tnedija tal-attivitajiet ta' San Girgor kien hemm is-Sindku taż-Żejtun Ġewna Ġus u Clifford Gallia, assistent direttur fid-Direttorat tal-Kultura.